Il-Qorti tal-Appell Kriminali tat lil Eugenio Kamenzuli, raġel ta' 63 sena, sentenza sospiża tal-li 20 sena ilu ikkultiva 0.03 grammi ta' kannabis u kien ingħata sentenza ta' 6 xhur priġunerija wara li kien arrestat fl-2001. Fil-Qorti Kamenzuli kien wieġeb ħati u apparti sentenza effettiva ta' ħabs, il-Qorti imponiet multa ta' 200 lira. U kien qal lill-pulizija li xi ħadd kien taħt żerrija tal-kannabis f'Paċeville. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera osservat li fil-5 snin minn meta sar l-arrest għal meta tressaq il-qorti, ir-raġel ma baqax jagħmel użu ta' drogi, filwaqt li nnotat li l-liġi ma tagħti l-ebda definizzjoni ta' kultivazzjoni. Is-sentenza ta' ħabs inbidlet għal 6 xhur sospiżi għal sena. Ir-raġel xorta waħda ser ikollu l-multa imposta flimkien mal-ispejjeż relatati mal-esperti tal-qorti. Dil-inspiteri ta' 28 sena ingħata sentenza ta' probation għal 3 snin wara li ammetta li kellu diversi episodji ta' serq, sforz id-dipendenza tiegħu fuq id-droga. Iż-żagħżugħ fittex l-għajnuna fi programmi ta' riabilitazzjoni wara li beda jaffaċċja akkużi ta' serq. U kien akkużat ukoll b'4 każijiet separati ta' ħsara fuq proprjetà ta' terzi persuni. Sewwieq żagħżugħ li lura fl-2015 kien tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu u ħabat f'karozza tal-linja, instab ħatim il-qorti li kkawża l-inċident minħabba negliġenza. Kien għal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar ta' 23 ta' Novembru, meta Owen Xwiereb tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu u jipprova jsuq f'dawra. Xwiereb spiċċa skidja u ħabat f'karozza tal-linja. Xwiereb spiċċa qatta 57 jum fit-taqsima tal-kura intensiva, filwaqt li l-passiġġier m'għandu l-ebda memorja tal-inċident. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo spjegat kif Xwiereb allega li kien qed isuq b'veloċità ta' 60 km fis-siegħa, filwaqt li espert tal-qorti ikkonkluda li hu jdur is-sewwieq kienet isuq b'veloċità ta' 87 km fis-siegħa. Għaldaqstant il-qorti sabitu ħati ta' sewqan eċċessiv u kundannatu għal 2 sentejn priġunerija sospiżi għal 4 snin u projbixxietu milli jsuq għal sena sħiħa. U kien ordna taħallas multa tal-fuq minn 3,000 euro fi spejjeż tal-qorti.